Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Il-Ministru Byron Camilleri qed jgħaddina biżmien. Dan huwa s-sentiment qalb u l-uffiċjali tal-leża kif ilhom jappellaw xhur sħaħ għal paga aħjar. Bil-General Workers Union tinsisti sabiex il-ftehim kollettiv attwali mal-Aġenzija leża ikun aġġornat. F'komunikat indirizzat lil ħaddiema l-General Workers Union saħqet li dan il-ftehim kollettiv ilu għal aktar minn sena u nofs li skada u wara xhur sħaħ jippruvaw jaslu għal qbil mal-Gvern b'mod paċifiku madwar il-mejda il-qbil ma wasal qatt. Għaldaqstant, mit-tnejn il-Union spiċċat tirrikorri għal azzjonijiet industrijali fejn bħala protesta l-uffiċjali ġew ordinati fost l-oħrajn li jirrapportaw għax-xogħol pajżana b'forma ta' identifikazzjoni u ma jagħmlux xogħol ta' traffic management. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw li madankollu mingħajr uniformi l-uffiċjali tal-leża ma jistgħux iħarku għajr f'każi meta l-iskart jinħareġ fil-jum il-ħażin. Fl-isqarrija l-General Workers Union insistit li ħadd m'għandu jkun meddet jew intimidat u li jekk iseħħ hekk għandu jinforma lill-Union minnu fih. Intant Net News huwa informat li rappreżentanti tal-Union marru jiltaqgħu mal-Ministru Byron Camilleri, madankollu dan tal-aħħar allegatament qalilhom sabiex joħorġu l-barra u insista li ma jinteressax dak li kellhom xi jgħidu. Sorsi ta' min jorbot fuqhom spjegaw li mhux qed jiġi esclosed direttivi jkomplu jiskanaw fil-jiem li ġejjin fost oħrajn billi jiġi introdott strike fil-control room tal-leża u anke fid-dipartiment magħruf bħala tal-collisions. Fl-istess jum li ġraw dawn l-iżviluppi kollha, Net News kellem mal-Ministru Byron Camilleri dwar sitwazzjoni oħra li hija ta' kontroversja u li taqa' taħt il-Ministeru tiegħu, is-sitwazzjoni fil-Korp tal-Pulizija. U fl-istess waqt li l-leża ħarġu bi strajk, Byron Camilleri qal li se jsolvi l-problema ta' kriminalità f'ċerti lokalitajiet bl-għajnuna tal-uffiċjali tal-leża stess. Jekk jiżdied l-infurzar f'postijiet bħal taslim hemm biżżejjed pulizija biex ikun jista' jiżdied dat tip ta' infurzar? L-infurzar hemm l-impenn qawwi sabiex isir anke billi nimmassimizzaw ir-riżorsi kollha mhux biss li għandu l-Korp tal-Pulizija ma anke entitajiet oħrajn ġewwa pajjiżna. Fl-aħħar ġimgħat pereżempju rajna kif l-Aġenzija leża qed tgħin anke lill-Korp tal-Pulizija fejn jidħol il-kontroll anke tal-massa u anke tal-roq tat-toroq pereżempju fil-festi fil-lokalitajiet kif issa bdew il-festi tradizzjonali Maltin. Il-Police Officers Union qalet li l-proposta li jkun hemm ronda kontinwa fix-xatta ta' Sliema jiġifieri tiżdied il-preżenza tal-Pulizija mhijiex l-aħjar soluzzjoni li toffri l-akbar sigurtà għall pubbliku propju għaliex m'hemmx biżżejjed uffiċjali tal-Pulizija.